Kif it-tnejn filgħodu wara business breakfast organizzat mill-Partit Laburista, Roberta Bela insista li kulħadd għandu jerfa' r-responsabilità tiegħu. Net News staqsa lill-Prim Ministru jekk għandux fiduċja fil-Kap Eżekuttiv tal-Wayserv Richard Bilocca, domanda li saret fl-ambitu tal-fatt li dokumenti żvelati uraw kif il-maġistrati lejn Rizzo sabet illi għandu jitressa l-qorti akkużat illi b'nuqqas ta' ħila jew bitraskuraġni wassal għal mewt ta' Joseph Ellul f'Mejju tal-2022. Madana kollu, għala Bela, dan ma huwa xejn li fattak personali u insista li huwa kuntent bil-ħidma ta' Bilocca. Richard Bilocca huwa wieħed mill-persuni mis-CEOs illi qed jagħmel xogħol li huwa tajjeb. Jattendi għal din il-konferenza tal-Labor kien hemm wieħed mill-persuni implikati fir-rekkit tal-liċenzji tas-sewqan, Ray Mizzi, ex-uffiċjal tal-Customer Care fl-uffiċċju tal-Prim Ministru u persuna prominenti ferm fil-Labor. ċeds velati mill-Journal Times of Malta kienu uraw illi Mizzi allegatament għaqda aktar minn 30 nisem bejn l-2018 u l-2021 biex dawn jgħaddu mill-eżami tas-sewqan. ċeds illi kixfu l-korruzzjoni sistematika illi matul dawn l-aħħar snin kienet koordinata mill-Gvern tal-Labor brabta mal-eżamijiet tal-liċenzji tas-sewqan. ċeds illi fihom fost oħrajn Mizzi kien jgħaddi l-ismijiet ta' xi persuni l-Clint Mansueto biex jakkwistaw il-vot tagħhom buħuġ miċ-ċeds jinkludu wkoll il-frażi Viva il-Labor. Ankollu seħ bil-parka totali ta' Roberta Bela kif hu stess saħaq illi Mizzi kienet jagħmel ix-xogħol illi kien responsabbli minnu. Dak id-domanda li staqsi u jekk sarux l-investigazzjonijiet jekk irriżultatx xi ħaġa fil-konfront ta' dan l-individwu, jekk dan l-individwu għadx għamel. Investigazzjoni interni għamiltu bħala partit. Permettili, jekk għadx dal-individwu għamel xi ħaġa u biex jgħin lin-nies jew biex jgħin lilu nnifsu, naħseb ir-rispostija ċar hemmhekk illi dak illi sar kien illi b'mod regolari u b'mod leġittimu jwettaq il-ħidma tiegħu bħala uffiċjal responsabbli minn dak it-tip ta' xogħol dakinhar. Kien hemm istanti fejn Ray Mizzi ħeġġeġ lil Mansueto biex ma jaqdix lil xi nies għax mhux laburisti bil-messaġġ jaqra. Injora sieħbi lanqas naf jekk tistax tirranġalu peress li tal-mutur għad forsi tkun taf lil xi ħadd no worries aktar u aktar x'aktarx li huwa kontra. U hemm uża kliem baxx fil-konfront tal-persuna dan kollu għax ma kellux idea x'kulur politiku iħaddan. B'Mansueto jirrispondih King int u Mizzi wieġbu ommu magħna biss. Iżda skonta Bela illi sempliċiment tistaqsi dwar Mizzi tkun qed tiddemonizzaħ. Naħseb l-ar ħaġa li tista' ssir huwa li għax nisa ħadnu kulur politiku b'xi mod nippruvaw nindemonizzawhom. Intant ġurnalisti preżenti saqsew lil Bela jekk id-deputat indipendenti Rosjan Kuthajar għamlitx apoloġija biex tiddaħħal lura mal-Labor, ma Bela jagħtix jifhem illi Kuthajar lanqas biss kelmitu. Rosjan Kuthajar needed to apologize to be considered for re-entry for the Labour Party. Since then we heard nothing. Has she apologized, and if not, how long are you willing to wait? Ma kienx hemm bidla fiċ-ċirkostanzi minn dak li tkellimt. Ta' kollu fil-waqt illi il-Prim Ministru ħassu skomdu immens wieġeb dwar l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali e kif ħarab milli rispondi dwar min kien tal-ordnijiet lil bord mediku biex jirrevedi id-deċiżjonijiet meħuda dwar il-benefiċċji. Dwar l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali qed isiru domandi ta' min talab lil bord mediku biex jirrikonsidra il-ġudizzju tagħhom intistaqsejta di. Fl-ħarjem l-ex xufier tad-deputat Laburista Andy Ellul Roger Aġu staqsa lill Ministru Michael Falzon min kien l-individwu li kien jagħti dawn it-tip ta' ordnijiet. Falzon u Bela sissa ma lisnux kelma waħda.